Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar kif aktar tard dan ix-xahar se jinħareġ it-tender biex id-dar tal-anzjani f'Bormla tinbena mill-ġdid. Dan ħabbru waqt attività politika għal ħadd filgħodu f'Bormla stess fejn fakkar fil-gideb tal-Oppożizzjoni brabta ma' dan il-proġett. U x'qalu l-populisti dakinhar? Għamlu kampanja jgħidu illi minflok dar tal-anzjani il-gvern rid jibni lukanda. Tiftakruha? Kollha tiftakruha din? Illa qalulna se twaqqgħu id-dar tal-anzjani, se toħorġu l-anzjani minna u mbagħad tidħqu bin-nies u tibnu lukanda. Gidba sfaċċata kienet dik. U tant kemmi gidba dik illi dax-xahar se joħroġ it-tender biex dik id-dar tal-anzjani tinbena mill-ġdid. Fl-istess diskors il-Prim Ministru tkellem dwar qatt ta' kisbiet li komplew iwettqu dak propost fil-manifest elettorali Malta flimkien. Fost dawn hemm id-diskussjoni fil-Parlament dwar it-twaqqif ta' awtorità tibdil fil-klima li se tkun qed iddawwar din l-isfida internazzjonali f'opportunità permezz ta' bidliet importanti u koraġġużi. Dr. Abela ta' eżempju ta' dak li għamel il-Kabinett quddiem il-pakkett ta' mobilità tal-Unjoni Ewropea li għalkemm għandu għanijiet ambjentali kien se jħalli effetti negattivi. X'għamilna? Bħala kabinett ħadna deċiżjoni li konna se nikkontestaw numru ta' klawsoli minn dak il-Mobility Package. U hekk għamilna u ħadna l-Unjoni Ewropea quddiem il-Qorti Ewropea. U huwa dak it-tip ta' azzjonijiet u messaġġ li jien irrid nara mill-membri Ewroparlamentari tagħna. F'Bormla il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-bilanċ bejn il-prospetti ekonomiċi, soċjali u ambjentali ta' pajjiżna fejn innota twettiq tal-ewwel wiegħda tal-manifest elettorali. Però konna nafu ċar x'kienet l-ewwel wiegħda li nidejna fil-manifest elettorali. U għalhekk id-deċiżjoni kienet illi nażlu 4 partijiet tal-gvern li jinsabu f'żona ta' żvilupp li jiġifieri jistgħu jinbnew u minflokhom nagħmlu spazju ħodor u miftuħa biex fihom il-poplu tagħna jkun imur jista' jgawdi u jirrilassa ruħu. Dan fil-waqt li tasserħan il-moħħ li dawn il-proġetti mhux se jkunu qegħdin ixekklu proġetti soċjali oħra li pajjiżna jkun jeħtieġ fil-ġejjieni. Dr. Abela nota wkoll kif ix-xogħol miexi brabta mal-art f'Bormla fejn kien se jinbena d-dormitorju tal-Università Amerikana ta' Malta li minflok se tingħata lill-pubbliku biex ikollu post ieħor fejn igawdi ħin ta' kwalità.